Madwar id-dinja kull sena jmutu madwar 18 miljun ruħ b'mart tal-qalb. Dawn huma numri kbar ħafna meta wieħed ikkunsidra li sa mill-bidu tal-pandemija tal-COVID-19 mitu 4 miljun u nofs persuna. Huwa għalhekk illi l-kumpanija Novartis f'attività ħeġġet sabiex wieħed jieħu ħsieb saħħtu u jagħmel it-testijiet tal-qalb b'mod regolari. Il-President tas-Soċjetà Maltija tal-Qalb, Dr. Robert Xwiereb, spjega kif fost il-mart tal-qalb wieħed isib l-atherosclerotic cardiovascular disease. Hemm dak li ngħidulu aħna atherosclerotic cardiovascular disease. Ġifieri meta jkun hemm id-djuq tal-arterji. Id-djuq tal-arterji ta' kullum kien. Għax hekk inti għandek is-sadit li beda fil-pajpijiet tal-kċina, mela jkollok ukoll is-sadit fil-kamra tal-banju, fil-kamra tal-bejt, fil-kamra tal-basement, fil-garax. U l-istess ħaġa jiġri fl-arterji tal-ġisem, dan huwa mart li jiżviluppa ma' żmien. Dr. Xwiereb spjega kif Malta wkoll huma bosta li jbatu mill-mart tal-qalb, tant illi l-maġġoranza tal-imwiet ikkawżati b'mart huma dawk illi jaslu wara problemi tal-qalb. Malta għandna l-problema, iva, għandna l-problema. Malta għada il-kawża numru 1 tal-imwiet f'pajjiżna. Iktar imutu mill-mart tal-qalb f'pajjiżna milli jmutu fil-kanser. Fil-fatt, mill-kull mowt li kunaw, terz minnhom ikunu kawża ta' mart tal-qalb. Il-President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba, l-Professur Stephen Fava, spjega kif fost l-oħrajn wieħed għandu jagħmel it-testijiet b'mod regolari għal kolesterol fil-waqt li jekk ikun hemm bżonn wieħed m'għandux iżomm lura milli jieħu il-kura meħtieġa. Kolesterol sfruttament ma jtik sintomi ħafna drabi ma tindunax li għandek il-kolesteroli qabel ma tik xi attakk tal-qalb jew xi ipoplesija jew problemi ta' ċirkolazzjoni tas-saqajn. Allura huwa iva importanti ħafna li wieħed jiċċekkja l-kolesterol b'mod regolari, iktar u iktar għandek fil-familja minn taf li għandu l-kolesteroli jew kellu mart kardiovaskulari, qalb, ċirkolazzjoni jew strokes.